Il-pulizija qed tfittex żewġ persuni li nqabdu f'kameras tas-sigurtà f'attentat taqtili li seħħ il-ħamis li għadda fit-Triq il-Miratur fil-Florjana. Wieħed minn dawk imfittxija huwa l-Libjan Omar Mohammed Hussein Mustafa li għandu 32 sena, waqt li t-tieni persuna għadha ma ġietx identifikata. Net News jinsab informati li l-vittma ġie f'Sensieħ kważi 3 ijiem wara li seħħ dan il-każ u sofra żewġ farretti kbar f'sidru u fil-parti ta' taħt ta' żaqqu meta l-akkużati fajru leħ daqqiet ta' arma bil-ponta u li taqta'. Il-pulizija mid-distrett tal-Belt li waslu fil-post ftit wara li daħal ir-rapport sabu li l-vittma mixħut mal-art fadira dem u mitluf minn Sensieħ u makkwistaw ukoll filmati mill-kameras tas-sigurtà li juru dak kollu li seħħ matul il-lejl. Min għandu xi informazzjoni dwar fejn jinsab Mustafa jew minnu r-raġel li kien qed jakkumpanjah u mitlub jikkuntattja lill-pulizija anke jekk b'mod konfidenzjali fuq 119 fuq il-numru tal-kwartieri tal-pulizija fuq 2122 4001 jew direttament lill-Pulizija tal-Belt fuq 2294 3101 jew 2294 3114.